The local traveller would like to thank Motopoint, Gazan Mamo Insurance, Enemed, Mecca Marine, Highfield and Mercury, Ministry for the Economy, European Funds and Lands, Ministry for the Environment, Energy and Enterprise. يا واحدة قلب الناس ما تستاش تهارس لي ناتسيون من ما تهارس لي من فين وجاي داك البوبلو من كينو مستريتو وش خلو للوم يعطي فالور و ايدنتيتا لكل تشتادين لوكالي بداك الخسيب اللوم فصلت البروغرام بالنزور زوج بنيت اللي فيهم انفوسهم وما ستوريكي إما بداك اللي يزمو جو فيهم تحلى الورد تانا Alright, tan dipjaċir, grazzi Marija. Alright, Jerry, grazzi tal-għajtuni għal din iż-żjara. Forsi mhux ħafna nies jaħsbu li l-Biblioteka Nazzjonali tagħna wieħed jista' jiġi biex jagħmel din il-mixja u xejn ġo fiha. Eżatt. X'fija li ovvjament wieħed kemm għandu bżonn ħin, x'ikun ħajara. L-ewwel net skont għax x'tiġi, jekk tista' tiġi kemm tagħmel vista biss jew biex tagħmel riċerka. Jekk biex tagħmel żjara f'idejk kemm għaddum, mek ovvjament jekk tagħmel riċerka għandek bżonn ħafna iktar ħin. Ejja nimmaġinaw li għallum ħanamlu naqra żjara, ma nixtiequkom turuni xi kurżitajiet ta' x'iex tinsab ġo din il-Biblioteka Nazzjonali. Ħafna nies qatt ma kellhom l-opportunità li jidħlu. Morru? Immorru. Jeremy, bħala binja dinja ta' żmien il-kavallieri. Eżatt, din hija l-aħħar binja li bnew il-kavallieri. Għaliex fl-1776 il-Gran Mastru de Rohan, li kien mal-kavallieri ddeċidew, li jibnew binja biex jistelef bħala librerija. Jiġifieri minn dejjem hekk kien l-iskop tagħha. Din l-iskop tagħha kien wara librerija, mhux sibu bini ieħor u ktefgħu l-kod b'hemmhekk, imma bnew librerija speċifikament. U dejjem inżammet matul dawn is-snin bħala librerija. Dejjem serviet bħala librerija. Fil-bidu qabel bdiet isservi bħala librerija. Ġifieri fiż-żmien l-ewwel żmien tal-Ingliżi serviet bħala xi skopijiet oħra, però mill-1912 dejjem serviet bħala librerija pubblika. Dejjem kienet miftuħa għall-pubbliku, fil-pubbliku dejjem seta' jiġi jagħmel riċerka hawnhekk u l-qari dak iż-żmien. Dik kienet anzi waħda mill-kondizzjonijiet illi kien għamel il-fundatur li l-biblioteka tkun pubblika għal kulħadd. Fis-sala tal-qari, fis-sala prinċipali, għandna sezzjoni illi minn żmien għal żmien ikollna esibizzjoni differenti. Għandna kif żarmajna l-esibizzjoni tas-sunetti li saret fl-aħħar tas-sena li għaddiet 2022. Mbagħad issa qed naħsbu biex niddippjanaw aktar esibizzjoni tal din is-sena u interim jiġifieri jkollna esibizzjoni qisha permanenti illi tkun bil-għażla mill-affett tal-biblioteka, mill-kollezzjoni tal-biblioteka. L-ewwel ħaġa li jkolli nagħmel meta nidħollu l-librerija awtomatikament imbaxxi leħni. Vera, dik hija tiġi awtomatika tagħna. Tiġi favorita tagħna. U dejjem ħadd immaġina li xi libra rħi għamilek jolli għajni ħmin fuq, jew wieħed xogħol għamilek imma ikun hemm nies li jiġu jżuruha. Iva, apart aħna ra apparti li miftuħin kif bdejna ngħidu għal pubbliku min irid iżur madrabi l-ewwel ma tiġik moħħok li jiġu l-adulti magħhom il-ġurnata anke skejjel nospitaw bażi regolar. Iva, fil-fatt inħeġġuhom ħafna anke lill-għalliema li jkunu jridu anke jekk mhux neċessarjament parti mis-sillabu tagħhom, sempliċement iġibu l-istudenti hawnhekk ħalli esperjenzaw l-ispazju.
u jibdew minn meta żgħira jirrealizzaw il-Dipartiment Patrimonju tagħhom. Eżatt, isma'. Kif iżilhom joqogħdu kujiet it-tfal? Tiskara, iskanta iva joqogħdu. Apparti li aħna l-librara tagħna li jkunu qegħdin jiggwidaw ma jkunu jafu lin. Eżatt, huma trejnjati t-tali. Kien hemm żmien ma kinux jidħlu tfal hawnhekk. Fil-passat, fil-passat ma kienx il-każ, imma llum il-ġurnata nirrealizzaw kemm il-posti jeżistija r-riċerka. U jekk ma tibdix tispira lin-nies minn meta żgħira biex il-riċerka sir parti minn ħajjithom mela ħajkollok disconnect. Eżatt, u importanti patrimonju illi issa ovvjament ħajda għan nifti ġermi għax għadmin kemm imur lura. Biex tgħid li ftit x'hawn m'hawnx hekk turin li ftit. Anke il-telespettaturi xejn jaraw naqra permezz tiegħek. Mela, bħal il-biblioteka, ovvjament dak prinċipali huma l-kotba. Però a parte il-kotba fiżikament tista' tara xi ħaġa kollha. Kollha. Ma hux xejn li ma tistax tara. Għandna ftit li huma reserved ikunu aktar prezzjużi forsi ħabba żmien, ħabba rarità. Imma l-bija kollha. Kollox tista' taqbad u. Mhux titlobhom u mbagħad iġibuhom dak il-librara. Eh, tfittex fil-katalgu biex insibu l-location tagħhom, mbagħad inniżluhom jekk ikunu minn hawnhekk, jiġifieri. Tajjeb, hekk taħdem, jiġifieri inti għandek il-katalgu li se jaraw in-nies u minnu tista' tara x'tista' tara bħala ktieb. Il-katalgu qiegħed suġġett jew awtur. Jekk taf l-awtur tista' tfittex bl-awtur, jekk għandek suġġett imma tafx min kiteb fuq dak is-suġġett tista' tfittex bis-suġġett. U tara x'kod banna fuq dak is-suġġett. Mela Kler, din huwa d-dokument li semmejtlek tar-Re Alfons V. Illi bih kien l-ġrajja ta' Monroy ħafna nafuha meta l-Maltin fdew il-Malta billi reġgħu ġabru l-20 suppost 30,000 imma ġabru 20,000 fjorin imbagħad inħafrilhom il-10,000 li kien fadal. U r-Re Alfons kien tom id-dritt u assigurhom illi ma kien ħajerġa' jagħti lill-Malta bħala fewdu lil ħadd iktar fil-futur. Issa li jgħidula? Aħna nsejħuha l-Magna Carta għaliex tagħti drittijiet il-Maltin, r-Re Alfons kien tom anke dritt li jekk din il-dikjarazzjoni tiegħu tinkiser fil-futur ikollhom dritt anke li jqumu u jiġġieldu bl-armi. Issa nafu li kważi mit sena wara inkisret din id-dikjarazzjoni imma meta Karlu V ta' Malta lill-Ordni ta' San Ġwan. Imma tim ma ħadux ħafna l-pjaċir dak iż-żmien, kien hemm minħabb pjaċir u kien hemm minħax pjaċir. Imma llum nistgħu nħarsu lura u ngħidu li kienet imnalla ġar hekk. Għax kieku probabbli ma ħniex qegħdin laqgħa. Daqsekku, daqsekku, għaliex għamlu ħafna fuq Malta u ħallew ħafna. Tal-ima perjod għaw tal-ima sena. Din hija tal-1427. Ġifieri l-iktar ħaġa antika li hija. Le mhijiex, però waħda mill-eqdem dokumenti relatati ma' Malta li għan eqdem minn hawnhekk, però bħala importanza hija waħda mill-iktar importanti. U dit tifforma parti kif għedtlek hawnhekk għandna parti l-librerija għandna l-arkivji, sezzjoni tal-arkivji. Din tifforma parti mill-arkivju tal-università. Mhux l-università tal-istudju, imma l-università li kienet tmexxi il-Malta fi żmien il-Medjuwievu. Hawnhekk għandna l-eqdem storja ta' Malta li ġiet pubblikata fl-1647 u nkitbet mill-istoriografu Malti Giovanni Francesco Abiela, il-Kommendatur Abiela. Hija tip importantissimu għaliex l-ewwel nett kien stampata u Malta. Fil-bidu meta kellna l-ewwel stamperija għaw Malta fi żmien il-Kavallieri. Hija sors importanti ħafna tal-istorja, speċjalment għall-istorja l-iktar riċenti ta' dak iż-żmien, għaliex hija sors primarju għal dak iż-żmien ukoll. Hija maqsuma f'erba' taqsimiet u jsejħilhom libri li jittrattaw li kemm l-ambjent fiżiku u l-ambjent tal-gżejjer Maltin, u mbagħad jittratta l-istorja ta' Malta. Huma dak iż-żmien minn il-Feniċi kienu jibdew, kienu jaħsbu li t-temp jibnihom il-Feniċi. Alla jibda minn hemmhekk. Kienet importanza kbira il-San Pawl li bħal speċi minn hemmhekk issa tibda l-istorja moderna ta' Malta meta sirna nsara. Issa hawnhekk dan il-frontispizju tal-ktieb fejn hawn
L-arma tal-ordna ta' San Ġwan, kif ukoll l-arma tal-Gran Mastru Laskaris. U l-arem ta' tliet tibliet, tal-erba' tibliet ta' Malta dak iż-żmien, ġifieri il-Birgu, il-Belt, l-Imdina u l-Isla. U din hija il- Tal-Imdina. Tal-Imdina, eżatt, il-Belt l-antika ta' Melite. Dan huwa il-dizzjonarju tal-Malti miktub minn Gianfrancesc de Soldanis. Sa de Soldanis huwa importanti għal ħafna affarijiet. Kemm għalina bħala biblioteka, għaliex kien l-ewwel librar li kellna hawnhekk. Jiġifieri ngħidu fl-1760 sa ma miet. Kif ukoll anke għall-istorja ta' Malta u anke l-istorja ta' Għawdex u anke l-lingwa Maltija. Għaliex waħed mix-xogħlijiet li jagħmel huwa proprju dan id-dizzjonarju maqsum f'erba' volumi. U l-eqdem dizzjonarju tal-Malti li għandna. Sfortunatament għalih qatt ma kien publikat f'ħajtu u fil-fatt kellhom jgħaddu madwar iktar minn 250 sena minn meta miet biex kien ippubblikat riċentament, kien ippubblika Heritage Malta. Imma huwa ta' importanza fundamentali għal-lingwa Maltija. Fil-fatt huwa kwotat ħafna minn Ġosia Collina, pereżempju, fid-dizzjonarju tiegħu għaliex huwa ġab restensiva ħafna ta' tal-lingwa tagħna. Tal-lingwa tagħna kif kienet mitkellma meta ngħidu iktar minn 260 sena ilu fi żmien Agius de Soldanis. Mela klier, dan huwa aħna ngħidu l-Ptolomeus, qed mill-eqdem forma parti mill-kollezzjoni tal-Inkunabula. Jiġifieri kotba li kienu stampati qabel l-1500. Aħna hawnhekk għandna madwar 65 volum minnhom. U huwa kif qed tara atlas ta' dak iż-żmien. Jiddeskrivi d-dinja kif kienu jaraw u jaħsbu dak iż-żmien mingħajr l-Amerika jew l-Awstralja jew anke partijiet mill-Afrika huma nieqsa. Imma għalin huwa importanti u interessanti għaliex fih insibu waħda mill-eqdem mapep li turi l-Gżejjer Maltin, li hija proprju din li qegħdin naraw hawnhekk. Jiġi għamel iżjara, il-Malta Libraries ħarġet inizjattiva li vera qed tilqa gruppi ta' nies. Iva. Postijiet bħal daw, fostom ovvjament il-biblioteka. Ekku, ara, issa għandna dejjem kważi 5 snin biha dejja waħda mill-ħafna inizjattivi, imma hija waħda mill-iktar li hija mmirata biex nagħmlu l-post iktar aċċessibbli. U ma tibqax riċerka li biex ngħidlek tibqa' fil-kotba, imma riċerka ssir daqsxejn iktar pubblika u aċċessibbli għal pubbliku b'mod ġenerali, mhux ir-riċerkaturi jew l-akademiku biss. U din hija serje ta' public lectures, dejjem kull sena tintażel tema u jibdew dejjem f'Novembru sa' Ġunju, hemm wieħed kull xahar. U ta' din is-sena pereżempju hija l-istorja tal-arti. Bl-idea illi apparti studju li jkun sar madwar dak is-suġġett, jinħarġu wkoll xi dokumenti li forsi n-nies ma jkunux qatt kellhom l-opportunità li jaraw mill-kollezzjoni tagħna li għandhom x'jaqsmu ma dak is-suġġett. U jkun hawn letturi, ġifieri jkun hawn historians, artisti li jiġu jagħmlu dawn il-lectures u li sibna li ħafna min-nies l-istess jgħidulna ġejt b'ċikkal dan il-lecture u fl-aħħar żort il-biblioteka, ġifieri naħseb li l-ant tagħhom qed jintlaħaq. Eżatt, għax tkun qed iżżewġ żewġ affarijiet u x'veru tara. Jiena taf x'għandi idea wkoll hekk biex nistaqsik, speċjali llum bid-dinja tal-internet tlifna ħafna is-sens tal-li inti taqbad il-ktieb u tfittex ġo ktieb. X'i jista' jagħti post bħall-biblioteka u l-kotba li ssib hawnhekk li ma jagħtikx l-internet? Ibda biex huwa s-sors oriġinali.
Aħna ħanitkellem ġifri sem l-entità u aħna l-entità tagħna tuħossib kemm il-librerji pubbliċi kif ukoll din nazzjonali. M'għandna xejn assolutament xejn kontra dak li huwa diġitali, anzi nofru ħafna minn dawk is-servizzi diġitali e-books, audiobooks, eċċetera fin-netwerk tal-librerji pubbliċi biex niftehmu. Ġifri m'hemm xejn kontra dan, anzi anke hemm push kbira d-diġitizzazzjoni tal-materjal, nużaw l-scanning apposta b'mod biex kemm jista' jkun il-materjal inżommu intatt u ma noħolqux dannu aktar milli. Ġifieri m'hemm assolutament xejn kontra t-teknoloġija, volja l-post jinħass qisu. Imma dejjem qed mur għas-sors. Issa mbagħad ħalli l-istudju li jsir minn nies oħrajn qed jiġi ppubblikat u qed jiġi ppubblikat b'mod diġitali, imma dejjem qed mur għas-sors oriġinali. Ngħidlek li taqbad il-ktieb f'idejk. Hija sensazzjoni fija nifisa, esperjenza li naħseb ikun mitluf li kieku dak li jkun ma jagħmilix f'ħajtu għal xi raġuni jew oħra. Nemmen li tinspirak naqra iktar biex tkompli tfittex. Tistax ma tdaħlux daċ-xott, ġveru. Għax aħna jien Italija naffaxxina ruħi kull darba li nara librerija f'xi films. U dejjem ngħid aħna Malta għandna hekk dat-tip ta' biblioteki li jkunu tal-istampi tal-films għandna naħseb. Ħajja waħda qalb in-nies.